Nilqakom għal programm ieħor politiku. Nfakkarkom li l-opinjonijiet espressi waqt dan il-programm mhux neċessarjament ikunu dak li jemmen l-istazzjon fihom. Illum ġew l-istudju miegħi għandi lil Mr. Alexander Dakada fil-programm. Fajb nirringrazzjak tal-istedina. Mela, tista' tgħidilna xi ħaġa fuqek? Bħala persuna jiena bniedem li involut ħafna affarijiet f'pajjiżna. Bdejt bħala meta kont żgħir bdejt fil-business, kabbart naqra l-business u spiċċajt fil-xogħol tiegħi għamilt import-export u ibbranċjajt fis-settur tal-merin u llum il-ġurnata qed xorta qiegħed fuq il-lant ix-xogħol imma ma bqajtx bil-ħwienet. Dan is-sitwazzjoni preżentament. All right. Mela, kellek ukoll xi esperjenza fil-politika Maltija ukoll dawn l-aħħar. Kont bdejt mal-Partit Abba mbagħad mort mal-Partit Popolari. X'ġalek tagħmel din l-għażla? Ħassejt il-bżonn lokalment. Nista' nispjegalek. Jista' jkun forsi nkun dik naqra nispjega naqra fit-tul għax importanti li tifhem. Għax hawn min jgħidlek il għada mar mal-Abba jew il għada mar mal-Partit Popolari għax il-Partit huwa żgħir se jmur man-nazzjonalisti u mal-Labor. Ma fir-realtà dak iż-żminijiet meta qabel il-COVID jiena kelli ħafna studju fuq l-affarijiet li se jissoċedu u li kienu qed jissoċedu. U jiena bħala ċittadin responsabbli ħassejt li kelli noħroġ hemm barra biex nagħmel l-statements tiegħi. Jekk tmur personali f'nofs ta' pjazza ma tistax tagħmilha għax dak li jkun jaspek li inti daqsxejn nieħes minn rasek. Ma fir-realtà mal-Abba għamilt ħafna programmi ma' Ivan. Eventualment għallimni anke biex nagħmel programming u resetting u għamilt l-17 programmi li kienu fuq is-suġġett tal-health, COVID, vaċċini, mediċini li kienet jintużaw matul il-COVID u anki per eżempju kif kienet attwat il-COVID u dan affarijiet tifhem. Imbagħad mort ma' Paul kien ġentlom biżżejjed li aċċettani nkun parti mit-tim. Ħassejt li kienu għalmenu proactive, kellhom ħafna idejiet tajbin li kieku kellhom dik in-naqra ċans kieku kien ikollhom daqsxejn vuċi fil-Parlament. Imma sfortunatament f'dan il-pajjiż nies jridu oġġett stabbli u ċuħ. Dejjem l-istess? L-istess li taf xi ġifieri. Imma jiena għamilt dmiri ħambaq tanki mort il-belt, għamilt meetings, u tkellimt, u fil-realtà in-nies forsi ħasbu li jien kont qed nessaġera. Imma is-sorsi tiegħi meta jiena kont qed nipprova noħroġ il-messaġġ tiegħi kienu sorsi tajba. Kont naf li l-ex-CEO tal-Pfizer kien tala il-Pfizer għax ma ftemx magħhom għax kien jaf fiċ-ċert illi il-vaċċin kien se jikkawża ħafna problemi u llum il-ġurnata għamel statement u hemm links u inħajjar in-nies issa nħalli n-number biex dak li jkun irid jara l-links nkun nista' nispjegalhom x'ġara dakinhar x'ġara matul COVID u x'inhu jiġri llum il-ġurnata. Illum David Martins u Peter McCullough marru fil-Unjoni Ewropea u seħħu dak li bdejt ngħid jien fi żmien l-elezzjoni fir-realtà, imma kważi too late għax ħsara saret bil-links li ħanħalli bniedem jista' jismagħhom ċarament illi sfortunatament jien għamilt l-almu tiegħi biex dak li jkun jagħmel għażla siwi qabel ma jieħu d-deċiżjoni li jieħu l-vaċċin. Prattikament dan huwa kien il-pont il għala jiena dħalt fil-politika. Ħassejtni daqsxejn forsi ristritt reliġjużament mal-Abba u mbagħad mort ma' Paul, imma xorta tnejn huma bħala nies nissew. Nies li għandhom qalbhom fejn għandha tkun, ġifieri mhumiex nies ħżiena,
Imma fir-realtà il-poplu kif qed nitkellmu jixtiequ xi ħaġa. U naħseb tajjeb ukoll ngħidu daw il-partiti żgħar. Sewa. Mhux talli ma jisirqux mit-taxxi tal-poplu hekk talli joħorġu l-flus tagħhom u l-ħin. Nimmaġina l-ħin li ddedikajtu sigħat biex tipprova ovvjament. Sigħat twal u isek bil-passjoni fir-realtà. Żgur, le, bil-passjoni li temmen li l-kelma li qed tipprova tgħaddi huwa kelma l-ġid tal-poplu. Għax fil-verità. U konna nafu ovvjament mhux se nitilgħu normali. U għar minn hekk naħseb li ssib ukoll il-mainstream media li tipprova tirredikola għal dan nies. U ma jappoġġawx, ġifiri, u bat għandek il-Facebook ma jappoġġakx. ċensura oħra, ġifiri, inti ma tistax tilħaq il-kulħadd, impossibbli. Le, mhux hekk. Il-kulħadd. Imma nista' ngħid illum il-ġurnata jiġu nisfuq jgħidu li kemm kellek raġun. U inkwetati, aħna kemm batna informazzjoni lil-Fern, batna informazzjoni lill-professoressa, batna informazzjoni lill-Prim Ministru. U ħadd kulħadd. Mwara minn Probabli kun jafu ma jgħidu l aħjar ma ngħidu xejn. Eżatti, għax jikrew kaws fuq nifisom. Imma fir-realtà il-bniedem li ma tkellimx jiġi kompliċi. Ekku, le dik dejjem folderi min joqgħod isaħħan. Ir-realtà qatt se narawh mhux illum għadha pitada ta' għax barra minn Malta diġà hemm każi vera ħott. Le, ekku. Illi meta jaqa' bniedem ikun hemm case point u minna mbagħad jiżvolġi każijiet oħra. Folderi, ovvjament, kif spjegajt tajjeb inti isek sirt iktar involut fi żmien il-COVID, kont segwejtek ukoll tkellimt fuq il-vaċċin u dal-affarijiet kollha, il-poplu però sallum il-ġurnata. Għadhom il-politiċi qed jaħbulu, għax fil-verità hawn ma ħajja nitkellmu hawn Malta. M'għadhom isemmu xejn, tipo jgħidulek hekk titmur tieħdu issa morħudu, issa qalulna wkoll aħna ma obbligajnikomx tieħduh biex jifarfru. Issa ovvjament nafu aħna li għeddewhom bix-xogħol. Folderi prattikament salbek ħafna minn nies ma kellhomx triq oħra ħalli jieħduh bil-fors. U ngħid ħaġa waħda biss, oħra biss, illi huma kienu obbligati jagħtu informed consent. Dik tfisser li meta bniedem imur juhu il-vaċċin, il-persuna se jagħmel jadministra l-vaċċin għandu jgħidlek isma' dan jistajnek il-COVID imma hemm dan, u attent il-għażla tiegħek fidejk. Dik ma milix il-gvern u fir-realtà se jkunu ħafna każi. Żgur se jkunu ħafna każi għax hawn ħafna nies li weġġew. Ħalli n-nies li qed imutu. Ħafna nies li weġġew. Li bil-Malti tibqa' ħajja ma ħajtek kollha. Eżatti, miżerja. Ħatibqa' tabbab. Assista tmur ix-xogħol hawn min għandu qalbu spiċċat. Le, fil-fatt mill-aħħar riċerka li qed tiġi ovvjament dejjem updated, jidher li l-każijiet speċjalment fl-irġiel under 18s li ħaduha hemm ir-rati għal xi ħaġa folli meta taħseb fuqha tal-biża' daw xi 1 out of 3000. Ovvjament. Ħa nispjegalek ħaġa, jiena bniedem komuni, ġifieri mhix xi bniedem spettakolari, imma fi żmien qabel ftit qabel li bdiet il-COVID, il-Pfizer kien hemm qorti ġelhom illi joħorġu l-adverse effects. Ma rridux joħorġu. Wara 80 sena rridu. 80 sena tista' timmaġina imma l-qorti ġielhom bil-fors joħorġu. Issa jiena rajtu u t-tobba li kieku rawhom kollha u li kuriet anki Fern raħu jaqaf bih. U kien konvent li rawhom foldiri imma. Ħan nipprova niħħajli għajti għax għandi l-fajl fidejja, kom id-fatti. Di kontu rejta fi żmien l-elezzjoni, ovvjament ma tantx tawa l-importanti jgħidu l ta' mhux ħsara l-gvern. Dan huwa rapport sħiħ ġenwin illi il-Pfizer kellu obbligu li jindika li t-tobba kollha, il-gvernijiet kollha, inkluż l-Unjoni Ewropea, fuq l-adverse effects. Meta affermaw il-kontratt ma' Van der Leyen, il-kontratt kien kompletament redacted, not highly redacted, illi il-klim fil-kontratt ġi blankjat. Ġifier meta l-MP mar biex jaqra x'kien fih dak il-kuntratt, ma setax jifhem x'kien qed jifferma il-Gvern Malti mal-Ewropej, jew x'kien qed jiffermaw l-Ewropej mal-Pfizer. Issa, dal-dokument jindika illi kull paġna li hawn hawnhekk u dan importanti li nsemmi li t-tobba għandhom bżonn jisimgħu daqsxejn fuq affarijiet li huma serji mhux jippruvaw jippretendu
li ma jxet jisimaw. Kull paġna għandu 200 adverse effects. Adverse tfisser bil-Malti. Adverse tfisser illi meta bniedem ikollu problemi bil-qalb, ġib il-Pfizer. Meta bniedem ikollu problema bil-kidney, ġid bil-Pfizer. Mux bil-Covid, bil-Pfizer ġi. Meta bniedem kellu problema bit-tumur ġo rasu, ġiet bil-Pfizer. Meta bniedem kellu problema fl-spleens, jew fit-thyroid, jew semmi x'issemmi għax anki l-ovaries illi tispiċċa ma tistax ikollok tfal. Dan huma affarijiet li huma importanti. Jiena qabel l-elezzjoni kelli programm ġo Shake ma' Shake li jagħmel l-assis. L-assisa. U kienet interessanti ħafna għax kienet live bħalma jgħallum. U dikinhar sema Dr. Fern li dejt nitkellem kif inti titkellem illum u mar biex jagħmilhom il-programm, eddidhom u blokkja il-programm imma laħaq ħareġ bil-YouTube u raħ eluf ta' nies, elejjef ta' nies. La fil-fatt dixa saret xi ħaġa tipika jien folder fi żmien il-Covid ukoll għax tkellimt li wieħed għandu jkollu l-għażla. Eżatti. Mhux ittieħ bil-forsi jola. Mhux qed ngħidlek ma tagħmilx. L-istess folder li ġejt benjat mix-xandir nazzjonali. Jiena naqbel miegħek 100%. Jiġifieri jien nista' nġielek ma tixrobx, nista' nġielek tpejjibx. U tajjeb ukoll forsi biex nikkorreġu daqsxejn, ovvjament mhux kull min qed imut b'qalbu ħabba l-Pfizer, però għandek riskju li kien jgħet hemmhekk u ma fżawx in-nies. Barra minn Malta l-imwiet by 30%. Anka Malta. Ma mhux jitkellmu, folder inti għandek. Imma l-ambulanzi tarhom. Jien ġieli jitkellem ta' hawnhekk nixtieq forsi xi darba membru parlamentari isaqsid id-domanda l-excess death rate x'inhu Malta. Għax da xi ħaġa bil-fors ġara. Ma jistax ikollok nies under 40 semutu naqta rasi u ngħidha bid-daħqa imbabsa. Issa. Jista' jkun. Jagħmlu xogħolhom il-pulizija naħseb jien għandhom bżonn jagħmlu xogħolhom. Ekku. Issa hemm xi każ ukoll kostituzzjonali għaddej fuq din il-biċċa tal-Covid. Għax aħna ttieħdulna fil-verità ħafna drittijiet tal-bniedem li tant jiftaħru bihom l-Ewropa. Fir-realtà dik kienet problema serja oħra barra il-fatt li bdew iġeluna nuħdu daw il-vaċċini. Iva, meta għamlu l-lockdown, kif nafu, maħniex ignoranti, tlifna x-xogħol, tlifna l-flus, tlifna l-impjieg. Depressions, anke qabes. Mhux jekk għax falla jew xi ħaġa. Falla jkollu loans il-bank u dal-affarijiet. Tajjeb ukoll ngħidulhom il-loans għax ħafna nies ħasbu li l-loan ħajinħafer fil-verità. Kemm qolli julek over another 2 years dak li jagħmel. Mhux jinħafer il-loan. Anki jekk jitkisser il-euro u jitkisser id-dollar. Le, jistaw jinsew. Żgur 100%, dak huwa parti mill-pjan, imma insomma, dik programm ieħor. Ekku. Foldi li taħseb li nkisru ħafna drittijiet tal-bniedem dak iż-żmien li. U issa semmejt li fuq il-kawża, l-ewwel nett aħna morna fuq ħafna avukati biex inkellemuhom biex huma jipprovaw jirrappreżentawna. U ħaġa tal-mistħija, ġifieri isa hemm konfoffa illi ma jmissux ċertu issues. Covid tiskanza miftema anki kważi ngħid anki fit-tobba qiegħda miftema għax l-ebda tabib mu qed jitkellem ħlif wieħed imma. Le, wara jaqtawlu rasu barra Volderi. U raqas mu qed jitkellem ċar. Imma tant kemm Volderi le dik jien xi ħaġa wkoll li tinkwitani f'dal pajjiż li ġejna li ċertu issues ma tistax tmisshom. Bħal pajjiżi tista' tgħid komunisti. Maħna mixin l-Ewropa mhix f'dik id-direzzjoni, Ekku, le, ekku għax fil-fatt. Intu użajt il-kelma komunista, mhijiex komunista, hija marxista. Li eventwalment se jkun hawn social scoring u se jkun hawn facial recognition u bniedem jekk ma jobdix inaqsulu l-flus minn ġol-bank għax inti se tkun iċċippjat dal-waqt. L-Ewropa trid li inti tkun iċċippjat. Ġifieri inti se jkollok minflok ikollok Visa card, se jkollok il-Visa card ġojdejk, tkun taħt il-ġilda. ċertu pajjiżi diġà tidħol b'mod volontarjat. Volontarjat għax taħdem. Happy biha, ovvjament. Ma jafux il-reperkazzjonijiet ma jistax jifhmu r-reperkazzjonijiet. Jekk tħares lejn iċ-Ċina tiġà taħdem hekk. Meta tisma' in-nies bħal pereżempju Klaus Schwab
li huwa il-kap World tal-World Economic. Economic Forum, jitkellem ċarru ton, dek jiridu, jħarsu pella iċ-Ċajna huwa test bed tagħhom. Ġifiera kemm hu importanti għall-Ewropa, huma jridu l-West issir bħal Ċajna. Ġifieri dal-waqt se naslu nispiċċaw li mhux se ngħixu bħalma konna ngħixu fl-antik. Żgur m'hemmx dubju. Diġà naħseb qegħdin netilfu ħafna milli konna dak. Issa, ixxi oħra f'dal-pajjiż li qamet reċenti hija dik tal-abort. Il-gvern provaj daħħal jien fil-fema tiegħi l-abort ma qed jilgħab daqsxejn mal-kliem jidher li kellu backlash kbir mill-poplu u qisu mewwita. Però inti temmen li da xorta ħajidħol b'xi mod jew ieħor. Jiena ħanibdili jekk U taqbilx miegħu inti jew le ġenerali ovvjament. Ħantik daqsxejn l-opinjoni tiegħi u se toħroġ ir-riżultat li saqsejt id-domanda. Mela, l-ewwel net għandna bżonn inkabru il-popolazzjoni Maltija, nibdew minn hekk. Ovvjament, bħala Maltin iva. Għax m'għandniex żgħażagħ biżżejjed, issa mhux qed nitkellem fuq l-abort at this point. Il-fatt li mara tista' twellet u għandha problemi u verament għandhom jista' jkollhom problemi finanzjarji, m'għandhomx raġel, jridu joħorġu jaħdmu, jista' jkollhom breakdown kif jippruvaw jgħidu fil-Parlament. Ma mhux kulħadd għandu breakdown. Mhux hekk alla ħares. Ma jien nippretendi jekk hemm gvern serju jikkrea struttura għal daw in-nisa illi jgħidulhom toqgħod x'tinkwetaw. Qegħdin hawn għalikom. Jekk ma tistgħux inrabbu t-tifel aħna ġew istitut. Jiena m'għandix tfal. Għandi ħaġ kbir li jkolli tfal, ma sfortunatament peress li kellha ħafna xogħol kont imħabbat. Ma kontx nisni happy, niżżewweġ, ma rridx ikolli tfal. Imma llum il-ġurnata għandi ġo fija qafsa kbira li m'għandix tfal, ma tistax timmaġni jien nħobb l-annimali. Għamilt substitute bil-annimali, għandi zibel, għandi kelb, għandi qtatis, għandi u naħseb qed narawha ħafna dik, ma jaffordjawx ikollhom it-tfal jew min jixtri la gasfur minn. Eżatti. Nħobbu dik il-vera, Volderi. Għallu jiena x'qed nipprova ngħidlek, qed ngħidlek mhux qed nipprovaw bħala gvern naddattaw il-woke idea tal-Ewropa għax din minn hemm ġejja. Mhux hekk. Carpet mentality, obdi, għax minn barra hekk iridu ħandaħluha indirettament minn ġottieqa illi jekk hawn mara għandha breakdown għandha dritt. Imma n-nisa kollha se jkollhom breakdown naħseb jien. Għax tiġi faċli Imma ħa ngħid ħaġa oħra. Inti li kieku għandek breakdown għax il-mara tik breakdown trid illi toqtol il-mara biex taħles minnha. L-istess prinċipju di. Ġifieri għax inti għandek depression u nista' madwarek tawk id-depression toqtolhom. Hekk qed jagħmel qed jirrikomanda l-Gvern jew l-Ewropa. Dik mhux għalija mhijiex vijabbli żgur mhijiex vijabbli. Le, mhux hekk u fil-fatt daw l-istess nies jien naraħħa ġieli ġibda. Jiena meta tkellimt mal-abba huma passjonati. Le, waħda mill-ixju sal-jom. Passjonati. Jiena kellimthom u għattilhom vera tkunu passjonati, tinsewx li n-nisa għandhom roll importanti llum fis-soċjetà. Bla dubju. U inti ma tistax isek tikkrealhom pressure żejjed meta jkollhom problemi finanzjarji, tridu bħala partit tagħtu suġġerimenti biex inti tgħin in-nisa ma jkollhomx dal-tensjonijiet kbar. Illi billi it-tfal imorru ġo istitut, mhux ħaġa diffiċli, ħaġa hawn tfal ġo istituti. Le, anka nies jadottaw, għax morru nadottaw, barra ma nistgħu nagħmlu forsi liġi aħjar tal-fostering. Li mhux imbagħad naf jiġi xi ħadd wara resolvejt għalik ikun fil-Parlament di. M'għandekx xi taħseb. Le, mhux hekk madonnu. Oltre hekk marra meta tagħmel l-abort wara jkollha depression ikbar għax taf li jiena darba kelli girlfriend Taljana u qalt li bis-sigriet qalt li din kelli abortion imma għamilt żball. Għadni nbati sal-lum il-ġurnata għaddew 7 snin u għadha tbati. Għax taf li oħta kellha tarbija imma kelliċ qatlitu. U fil-verat kont. U spiċċat mhux fuq il-ħaxixa, ħadd iblokkja rasa għax taf li għamel żball. Qed nitkellem fuq affarijiet li verament u reali. Sa mhux qed ngħidlek qed nitkellem fuq reliġjon, qed nitkellem fuq common sense hawnhekk. Le, għax tajjeb li niddistingu bejn reliġjon u ovvjament. Eżatti. Issa, ixxi oħra wkoll li
għax donnu daw l-aħħar jenna f'5 snin, tant kemm daħlu affarijiet ġodda f'Malta, u jenna hemmhekk kien waħed mill-ikbar żbalji li għaġġilna wisq. Il-bidla saret radikalment f'daqqa, ovvjament titgerfex tista' meta jiġri hekk. Ukoll kellna l-legalizzazzjoni tal-kannabis. Issa, għaw min jargumenta li jgħidlek u hija kannabis ma fiha xejn, però qed naraw ċaru tont li hawn problemi enormi bid-drogi oħra, fosthom il-kokaina tmurtix tara nies għoldir kulħadd jisnifja u jiġbed u nies isuqu l-karozza jaħbtu jtajru n-nies. U qisu donnu mu jiġri xejn. Kulħadd dak il-ħin jikteb lek RIP u jmissna nagħmlu xi ħaġa u l-għada kollox business as usual. Jien kwetak il-fatt li jiena naħdem ma' nies nari wis nies illum qed jiddependu fuq droga u mhux qed ngħid fuq il-kannabis biss, foldri varjetà sħiħa cocktail ta' drogi. Fir-realtà il-West kollu għandu dil problem fl-Amerika minn Malta ovvjament għax qed ituhom drogi li huma mhumiex ġenwini, jiġifieri synthetics, u synthetics huma oġġet vera dangerous, li kieku xi ħadd ikun fil-gvern jitkellem fuq dawn is-synthetic drugs tkun interessanti li ma jitlux Malta. Għaw grupp ta' nies fid-dinja jixtiequ li jikkreaw kaws fil-pajjiżi u dan huwa parti mill-pjan tagħhom. Li meta jkollok poplu bblukjat tista' tagħmel bih li trid. U għakket jiġri. Tista' tibdel li trid politika, konstruzzjoni, meta n-nies ma jkunux moħħhom qed jikkonċentra sew mhux oġġett sabiħ. Ngħid ħaġa waħda biss, għax ovvjament kif tkellimt fuq l-esperjenza li kelli ta' dil-xebba girlfriend li kelli, kien il-ħaxixa li jeni ta' fir-realtà. Kella ġiex two personalities. Waħda ma kontx naqaf jien għax jien ma mpejjibx ħaxixa, imma meta kienet tuħu l-ħaxixa issa tirrassa u ssir li dem normali. Ma appena ma tuħux ħaxixa kienet ta' dawn u dawn ikra, ġifieri. F'ċertu każi nħoss li huwa neċessarju meta bniedem għandu bżonn forsi jgħin ruħu medikament. Le, dik ovvjament. Dik ħaġa minn dejjem hemm kienet imma naħseb issa fetħu l-bib apert illi bniedem jitlef kompletament id-dinja ta' tiegħu dik l-ar ħaġa u meta bniedem jixrob wisq li tajt jixrob 2-3 ma meta tara bniedem mbagħad fis-sakra mhux ħaġa sabiħa. Issa meta bniedem jieħu ħafna ħaxixa mentalment hemm limit, hemm ċertu time scale meta inti tkun qed tiġġameġġa anke moħħok. Ħasgow le bla dubju fil-fatt ħarġu riċerki, però donnu biex naġgħu marru lura. Fi żmien il-COVID qalu għandna aħna nimxu max-xjenza, imma max-xjenza fuq il-kannabis ma mxewx għax ovvjament jafu li tagħmel ħażin f'ammonti. Ma ngħid ħaġa waħda timxi max-xjenza, ma missek tisma' xejdu x-xjenza. Żgur skont li max-xjenza jaqbilhom. Ix-xjenza li tqabbed li jridu l-elit tal-West dak tismagħhom, imma min qed jipprova jgħin il-poplu ma jgħidu li ma dak ma jifhimx, dak ma jiġibuh ta' stupidu bil-mar. Jiġifieri mhux vera tisimgħu ix-xjenza diki. Jiena fil-verità li jien niftakar meta kont żgħir kienu jġibunna l-iskola anke nies jitkellmu kemm perikoluża droga. Issa dal-messaġġ li qed jibatulhom daw li is okay. To take drugs, u mbagħad hekk teżaġera wieħed jara x'inħawdu. Jiena ngħidlek fuq il-post tax-xogħol tiegħi nintaqa' ma' ħafna nies żbali bla doċċ. Le, fil-fatt tidher il-konċentrazzjoni tan-nies spiċċat intilfet. U mbagħad itwa xi titlu għax jgħidu għandek dil-marda. Meta fil-verità jkunu ħafna affarijiet oħrajn. Issa, ukoll riċentament ilhom joħorġu surveys tista' tgħid kull xahrej. Joħroġ survey li kieku kellha ssir elezzjoni llum insomma xi jivvota l-poplu. Jidher li il-grupp ta' nies li ma jridux jivvotaw dejjem qed jikberna. U folder illum qabeż il-100,000 sew, folder tista' tgħid ikbar mill-Partit iktar ikbar mill-Partit Nazzjonalista u very very close tal-Labor. Għalfejn taħseb li qed jiġri dan imma? Għax qed jindunaw illi l-partit u l-partiti u l-Parlament mhux qedem għalihom. Malta mbigħat. Malta m'għadix tagħna fir-realtà. U qabel l-elezzjoni jiena kelli għamilt speech illi għattilhom u s-sejtu għattilhom għaw problemi li ġejjin barra. Il-World Economic Forum qed tagħmel armata ta' nies li jitlu l ġodarek
jħarbtulek darek, jidlulek ġol parlament saħan sitra u tajd li ġol parlament jien ngħidlek hemm xi ħadd żgur. Imma iż-żgħażagħ li ħirġin minn l-università u ma żgur se jkunu involuti mal-World Economic Forum għax jien nirċevi emails minn għandhom naqra x'inhu ma jagħmlu, nosserva x'inhu ma jagħmlu biex ikun nista' nitkellem kif qed nitkellem illum. Ma dawk se jkunu l-futur ta' Malta. Allura meta se jkollok parlamentari tal-World Economic Forum, mhux se jkun hemm għal-Labour mhux se jkun hemm għan-Nazzjonalisti, se jimxi skont il-policies tal-World Economic Forum. Ġifieri meta tħares lejk Trudeau huwa eżempju ċara x'inhu l-futur għall-Ewropa. Huwa eżempju sempliċi ma jaħsbux għall-poplu, jaħsbu għall-entità ta' nies. U ovvjament għax inti semmejt tajjeb ukoll il-Macron hemm inti taraħħab bħali wkoll li anke l-Parlament Ewropew infiltrat sew b'daw it-tip ta' nies għax liġijiet li qed jgħaddu. Infiltrat 100%, infiltrat anki bil-mażonerija. Mażonerija problema kbira. Naf li tkellem xi ħadd l-aħħar fakkarniex kuljum. Kusens. U tħaqt meta qal li għandu 1000 biss bħala ma jistax ikun hemm 1000 biss. Nien niċċallenġjah ma jistax ikun. L-Italja, pereżempju, meta bniedem jieħu l-lawra, jmorru fuqhom u jtuhom l-aċċess li jsiru mażuni. Ġi kważi in-nies li hemm fil-Parlament Taljan kollha mażuni. Allora inti tgħidli forsi l-poplu ma jifhimx x'inhu dal-affarijiet. Persek għandek skwadra ta' nies li dal-persuna fuq it-television qal aħna morru biex nitkellmu. Ma nitkellmux fuq politika, ma nimorru biex nitkellmu fuq xi ħaġa jitkellmu żgur. Morrux biex jilagħbu il-karti. Issa, meta jkollok grupp ta' nies li huma armata, x'dawk armata, ġifi jkollok minu fil-pulizija, minu fil-qorti, minu teacher, minu avukat, minu fil-politika, għandek armata inviżibbli. Jistgħu jagħmlu li jridu bik. Jiena kieku nagħmel liġi speċifika illi minu fil-mażonerija jew jiddikjara li fil-mażonerija u ma' min qiegħed fil-mażonerija jew jitkeċċa jekk ma jgħidx li qiegħed fil-mażonerija għax dak huwa oġġett sagrusant jekk jien qed nivvota għalik u inti m'intix qed tgħin jew taqdi lili l-pajjiż qed taqdi l-ħaddieħor sorry unacceptable. U din naħseb ukoll qed narawha fuq livell mondjali eżempju fil-corporations kollha. U daw għandek kumpaniji kbar, bħal Facebook, bħal letteralment. U il-medja. Il-medja kollha tista' tgħid volderi. L-alternative news bħal tagħkom. U għaw tajbin ta' alternative news barra minn Malta u tajbin immens. Imma jippruvaw jalquhom mill-ewwel. Dawk il-mittelf li ma jridux jivvotaw, dak huwa l-mittelf li jħarsu u jsegwu l-alternative news. Skur. Ovvjament jaraw li xi ħaġa għalmenu ħażina u żgur. Imma nixtieq ngħaddi opinjoni biex forsi daw in-nies jifmu li għandhom option li kieku jridu. Għax dan li ma tmux tivvota mhix ħaġa sabiħa, fir-realtà inti tħalli l-wisa biex inti l-Parlament ċorta jibqa' jagħmlu li jridu. U qed iddaħħal il-barranin issa dal-waqt se jieħdu over. Il-pajis se jieħdu over u min se jieħdu over mhux il-BlackRock u l-Vanguard se jieħdu over bħalma ħadu ġol-Ukraine. Kisru biċċa biex il-Vanguard u l-BlackRock għandhom kważi 70% tax-xogħol. Żgur r-riżorsi. Jiena ngħidilhom daw in-nies, toħodux tinkweta, għandkom dritt illi jkollkom opinjoni personali, nammirakom fir-realtà. Diment li qed tagħmluha biex qed tagħmlu statement, għandkom dritt tagħmlu statement, imma bħala grupp, għandkom grupp saħtu, miskom tintaqgħu kollha kemm intkom, tażlu 5 biss, 5 li kollha tiftehmu magħhom. U li ħallihom imorru għall-politika, uħorġu għall-politika, u votu għalihom. In Holland dal-aħħar kellhom problema bil-farms, għax il-problema tal-Ewropa l-lajbira d-dinja kollha mal-farms prattikament se jkun problema mondjali anke problemi ta' ikel dal-waqt. In-nies inġabru u tellaw grupp parlamentari ġdid. U ħadu xi 60% mill-seats tal-Parlament. Allora daw in-nies li ma ħarġux jivvotaw
nixtieq ngħidilhom, anzi toqgħodux id-dar, ħudu pajjiżkom lura, dak ngħidilkom, ħudu pajjiżkom lura. Għax fil-fatt jiena l-ġimgħa l-oħra kien intervistajt il-Mario u di qajjemni għalik, il-voldi din nies mhux jirrealizzaw. Xem lest għalihom, voldi fl-Ewropa li da prattikament il-farms iridu jibdew jalquhom ftit biex inti fl-istess mument daw qed jivvintaw ġol laboratorji laħam u jgħidlek 100% safe biex probabbilment jibda jbeħħulek iktar għoli, ovvjament da ħażin għal saħtek għax da fl-aħħar mill-aħħar mhux naturali. Trid tissemmi qed iġelluhom il-farmers joqtlu l-kawża. Żgur ma. Ġifieri joqtlu xi 40% dis-sena. Ġifieri inti mhux se jkollok laħam, ikun nuqqas ta' laħam, nuqqas ta' ħalib, nuqqas ta' ġobon. U l-prezz se jogħla by 40% tiġi, jekk inti il-production by 40%. Le, dikun, folderi. U fejn marru, għara kemm huma clever daw, marru fil-post, il-pajjiż li jagħti l-iktar ikel dinja wara Russja u Ukraine. Second largest. U ovvjament qed jippruvaw jisfrattawhom. Ekku, folderi, jiena kif dejjem nappella lin-nies biex jagħmlu riċerka huma għax u hemm riċerka. U mala m'hemmx hemm kemm trid, però jekk ovvjament daw ħajbqgħu jaraw il-One TV u Net News u t-TVM li huwa s-Super One mhux imma ovvjament hemm l-aġenda tal-ispaga miġbuda. Issa aħna llum parti mill-Unjoni Ewropea. Taħseb li llum il-ġurnata qed tindaħal iż-żejjed. Tipo da meta tħanna aħna kienu jisna għadna di għall-ekonomija u sal-freedom of movement. Illum jindaħlulek volderi xtik u kważi xtilbes. Jien għandi biża kbir li kważi jekk ma noqogħdux attenti ma nkunux nistgħu ngħixu normali. L-ikbar ħaġa li tinkwetani illi l-persuna li inkarigata l-head Mrs. Van der Leyen mhix qegħdem bis-saħħa tagħna. Qiegħda minn min? Mhux mill-BlackRock u l-Vanguard u l-World Economic Forum, dan huwa l-pont li semmejt qabel. Ġifieri mbagħad qabdu il-Mezzola. U tajt Mezzola x'għandha x'taqsam. Ma Mezzola u Soros ħaġa waħda. Ġifieri Soros x'jagħmel? Soros jieħu pjaċir. Jimexxi klandestini minn pajjiż għal pajjiż. Irnexxielu fil-Ukraine sa frattant ħarġu xi 20 million. Żgur ma. Ħarġu 20 million. Ara kemm kandu sħħa Soros. U Mezzola hija pupazz ignoranta stupida. Skużani ngħidha, ġifieri alla ħares kif iridu jiġibu n-nazzjonali jiġibu għaw. L-istess. Imma it-tfal iż-żgħażagħ fl-università għandhom bokka biha, għandhom bokka. Żgur ovvjament minn għalihom. Mhux qed jaraw il-big picture ma jaraħħa ħadd. Għax sa frattant missa titkellem, jitkellmu fuq paċi. Mhux jitkellmu fuq gwerra, jitkellmu fuq bombi. Le, jien fil-fatt, fimni, mhux naħseb issa l-gwerri la sena. Ilhom jgħidulna Putin kien ħajmut xi sitt darbiet ma nafx kull marda li kellu għalet għal-medja. U għadu sissa għadu ħaj. Speech very intelligent. U għallu li bosta drabi għallu li l-Ukrajnet jirbħu meta fil-verda dajem qed jitilfu l-art. Ir-Russja għamlet surplus, l-kbar surplus li qatt għamlet. Volderi kemm ilha. Għamlu grupp jisimha BRICS. Ilhom jaqalaw fuq rashom l-Amerikani ilhom jagħtu problemi lill-pajjiżi żmien u umor. Allora ddeċidu daw li daqshekk ddejqu mill-Amerika. Allora ftajmu għamlu grupp ħarġu minn sistema finanzjar li kienet jibblokjawhom huma stess bid-dollar bi-Swift għax meta jkollok il-sistema Swift li qiegħda organizzata minn nies li huma involuti, l-istess nies li involuti fil-World Economic Forum, fil-vaċċini. Għandhom is-sistema kollha f'idejhom. Għandhom kollox f'idejhom tajjeb. Daw iddeċidu mhux se jaħdmu iktar bid-dollar. Daqshekk, id-dollar issa in trouble. Issa meta taqa' d-dollar li sa taqa' dal-waqt, se tkaxkar il-euro magħha. Użgur, le, fil-fatt. U ngħidilkom tħallux ħafna flus fil-bank. Iktar minn 100,000 m'hemmx garanzija illi l-gvern se jħallsek. Il-gvern jħallsek sa 100,000. Ma llum il-ġurnata lanqas għandu flus biex ħallas il-kulħadd. Le, mhux hekk imma. Qed jgħidu xi 40% mill-li smajt. Ma nafx kemm vera,
Ma per eżempju fl-Amerika laqqas għandhom flus bħala insurance biex iħallsu n-nies. Fil-fatt l-Amerika rajt li ċertu banek ukoll qed jgħidulhom eżempju tiġborx iktar minn $2,000. Inkellek tridhom tidħol ġewwa fis-sens. Flusek mhux flusek. Flusek u mhux flusek. U ovvjament tajjeb ukoll ngħidu li aħna m'għadniex ibbekjati bid-deb qabel kien foldri inta għandek asset li għamel tajjeb. 1980 il-Federal Reserve li hija parti mhux Bilderberg, Rockefeller Foundation li huma kreaw fir-realtà. Mhux hekk le. U għandhom central banks ġo kull pajjiż u garantilek jien Malta Central Bank mhix tagħna. O le ovvjament tifhimni. U tagħhom u jiddettaw x'se nagħmlu bi flusna u dan affarijiet. Iva, oġġed daqsxejn mixin fi żmien inkwetanti ma xorta nara ma ta' ġifiri għax l-affarijiet jħorġu fil-beraħ. Nis titkellmu, nis tisiru iktar intelligenti, jħorġu fit-toroq u mhux se jaċċettaw ċuċati. Nis ta' sekk id-dejqu. Le, Volderi, kif ukoll Malta donnu kollox Alla jbierek jibqa' dejsu xejn mhux xejn. Però pajjiżi oħra bħal Franza u daw hemm protesti enormi fuq kollox. U kif qed tgħid tajjeb inti qed jindunaw daw. U hemm edukazzjoni kbir barra minn Malta li jipprova jedukawk biex inti tibda tordna d-deb. Għax jafu il-pajis se jaqaf u wiċċu dal-waqt. Waqaf u wiċċu, se jaqaf u wiċċu imħabbar Covid għax kienet parti mill-pjan illi kull gvern jiġi msallab u jibda jislef il-flus biex iħallas l-stipjendi. U stipendi kuħat ħab jieċi joħodhom. Mhux jekk imma fl-aħħar mill-aħħar. Mill-aħħar jiġu minn ximkien u jridu jitħallsu. U nafu fiċ-ċert għax qed jgħidulna f'wiċċna li ġej pandemic ieħor. U żgur le diġà. Jitkellmu fuq il-Marburg, tajli x'inhu Marburg, bħal Covid ma jismu Marburg. Hemm il-flu, il-bird flu, qed jitkellmu fuq il-bird flu, u hemm anki l-Ebola ħaġa. Żgur perikoluża. Perikoluża li kien hemm scientific lab ġol-Afrika, kien hemm ir-ribelli u kisru u ħarġet fil-berra apposta jisom b'indikazzjoni. Mhux hekk. U Alla ħares ikun l-Ebola x'qed ngħidlek. Nibdew ninkwetaw. U pajjiż Alla ħares tixif ġo pajjiż overpopulated bħala dak kien biex inti jekk inti trid tikkontrolla pajjiż, inti trid tikkontrolla illi ġelu jibża. U l-poplu ngħidilhom tibżawx għax il-biża' tagħkom jiġielkom tagħmlu affarijiet mingħajr ma taħsbu. Ħudu ħajjitkom pass pass u għamlu l-istudju tagħkom, għamlu r-riċerka tagħkom biex ma nagħmlu żbalji għax ġejjin problemi kbar. Il-problemi dawn iridu one world order u qiegħda żgur ċara kristall li u anke one religion ta' ġifieri u tajt kif jista' jkun one religion ma fir-realtà works in progress ġifieri ma. Le fil-fatt hekk tara bir-rispett kollu ċertu affarijiet li ħorġu mill-Vatikan tgħidaw. Iva. Għandek mistoqsija tar-radu, a question please, what system should we use to bring to justice those in our local government Malta that infringed our birth rights? Mhux ħaġa faċli u fir-realtà tipprova tmur l-qorti tispera li l-qorti qiegħda trasparenti qiegħda għalik. Jien m'għandix ħafna fiduċja ħankun sinċir. Imma tipprova. Le tipprova. Tmur għand il-pulizija meta tibda titkellem fuq affarijiet li huma serji, kważi laqas jieħdu azzjoni, jittihom dokumenti ma jipproċedux jew jibqgħu għand l-Attorney General. Jispara fuq asfur ovvjament. Imma fir-realtà min jimpjegahom daw in-nies, mhux il-gvern jimpjegahom allura m'għandhomx interess li jikkreaw il-ħama jew id-dardar l-ilma li tidixtrob minnu, din il-problema. Ma rridux naqtaw qalbna. Le, importanti li n-nies jibqgħu jippruvaw. Eventualment il-mażuni anki ngħidulhom, eventualment se jkollkom toħorġu clean għax jekk il-pajjiż mhux se jkun nadif, it-tfal tagħkom u t-tfal tat-tfal tagħkom u it-sijiet tagħkom kollha se jbatu. Ħorġu clean. Għamlu xogħolkom sew il-qorti dak li huwa dritt tal-bniedem tijulu, ħaġa importanti, ma tċaħħat lid-dinjità ta' ħadd. Importantissimu. Għax jikrolla pajjiż meta l-qorti jispiċċa. Le, mhux jekk jisu l-aħħar safety valve li daqqa ta' mowt. Iva. Għatlek Margaret, Malta kella
kellna deb fi żmien Mintoff imma sparixxa. Ejwa. U qatlek ukoll no Ebola in that lab qed tirreferi għal dak tas cholera and measles in Sudan. In Sudan konna kolera għalita? Cholera and measles in Sudan. Ok, interessanti. Interessanti. Voldri meta fimni naraw. Fej mar id-deb, ġifiri da sparixxa ma draw. Żgura, mhux hekk da mar Għalma ġarru ġermania għar l-istess ħaġa. In Ġermania kellhom id-deb, marru jħabtu l-bib tal-Amerikani, nixxuq id-deb lura. Ġdeb. Mhux hekk fejn, Le, fil-fatt tajjeb ukoll ngħidu li issa uffiċjalment il-Ġermanja daħlet f'riċessjoni. Voldri ħajkollha 100%. effett bla ebda dubju fuq l-Ewropa kollha ovvjament hija l-iktar pajjiż b'saħħtu. U min jifhem ukoll daqsxejn fl-ekonomija kif taħdem. Aħna ir-recession ma bdix mill-ewwel malli bdiet il-gwerra tal-Ukrajna u dawk il-bravi talbu għas-sanzjonijiet, għax bdiet tola l-ħajja. Intek tola l-ħajja, l-ekonomija tgħid għadha d-dejja tajja biex għadek ikollok growth, ma fil-verità n-nies ħarġu savings li kellhom, nefqu u issa donnu li sibna l-qiegħ u issa alla jaf ġej f'daw ix-xogħol li xejjin. Iva, naħseb jiena smajt li ġej elezzjoni, ma nafx kemm hu vera, ma Malta? in-nies qed igemblu diġà. Ta' Malta ma nafx. Le, smajt fi qrib qiegħed, fi qrib. Xi ħaġa hemm, xi problem, insomma, Problemi hawn kbar. korrezzjoni nisimgħu dal-affarijiet. Le, mhux hekk. Ġifieri xi ħaġa mistoħbi hemm żgur. Li jista' jkun hemm ħafna affarijiet li. Imma fuq is-suġġett li qed tajt inti, ħaġa interessanti iva. Inti tista' timmaġina li tiddependi mill-gas tar-Russja l-Ġermanja u jmorru l-Amerikani jisplodu u jibqgħu ħbieb dawn. Le, fil-fatt, il-Nord Stream dak, għadalla jbierak ma semmew xejn iktar. L-ebda MP ġol-Ewropa ħlif dawk l-Irlandiżi, dawk l-Irlandiżi first class u dak is-sitta li hemm bħal Chris u hemm dak ta' Slovenja u hemm xi tnejn oħra tajbin immens. Imma fir-realtà, inti tajt li hemm reċessjoni, hemm reċessjoni, jekk mhux qed jasal il-gas, kif se tipproduċi l-affarijiet? Il-Russja fil-verità ta' intelligenti li huma daw qed ibijaw il-gas l-Saudi Arabia. U s-Saudi Arabia tibgħatu lilna, s-Saudi Arabia l-iktar pajjiż li għandu. Dik imma Alla jbierek daw il-bravi li hemm imexxuna. Issa problema oħra wkoll li hawn Malta li dejjem kienet però dal-aħħar hija donna sploditi dik ambjentali. Fis-sens kullum kien bini, construction u għawdex, kemuna, kullum kien. Inti taraħħa però mbagħad xi ħaġa redikola eżempju ġew diżjed toħroġ permess għal supermarket meta mimlijin diġà supermarkets. Jien nifhem il-prinċipju l-għala għax inti trid parking, jekk se supermarket se jkun kbir, trid il-faċilità tan-nies jmorru jinqdew ma jkollhomx problemi ta' wardens u dan affarijiet. Minn hemmhekk sa hemmhekk nasal imma mhijiex responsabbli le deċiżjoni li inti taqbad l-art agrikola u tiddistruġġiha li hija suicide. Mbagħad m'għandna xejn kważi. Eżatti, fir-realtà nafu li ġej nuqqas ta' ikel u jista' jagħti il-każ li Katania jew Sqallija ma jkunux sitwazzjoni li jbijawna. Żgur, il-priorità ħad tiġi l-Italja. Allura il-gvern għandu joqgħod attent li l-bdiewa tagħna nibżgħu għalihom, nożżuhom, anzi ngħinuhom biex huma jibqgħu jaħdmu. Biex almenu jkollok prodott Malti. Isbaħ minn prodott Malti jkun ġenwin, ma ddiċ minn ġo ma X-ray. Kull ħaxix li tgħaddi minn ġo X-ray toqtlu. Il-ħaxix ta' Malta tkun perfett, tkun bnin tajjeb għal-ġisem. Allura x'qed nipprova ngħid, vera għandek pont, daqskemm huwa importanti kollok supermarket, naħseb jiena il-bdiew għandhom iktar importanza, imma l-gvern għandu bżonn jagħmel policies illi forsi ġol built-up area jqogħdu attenti li jipprovaw isibu post jkun adattata supermarkets biex ma nagħmlux u issa apparti ta' supermarket għax da ovvjament qed jiftħu da' supermarkets kollha hekk għax il-gvern l-aħħar 10 snin qabad policy li l-ekonomija tikber bin-nies. U nies ġew voldri blexir eluf. Da mhux qed joħloq bil-Malti għax aħna jgħidilna jridu l-electric cars u aħna nfavu l-ambjent. U fl-istess nifsa tiġġib l-akbar problema li huwa li tkabbar iktar in-nies ġo Malta li aħna diġà overpopulated. U rajna l-infrastruttura mhux tlaħħaq tgħaddi minn kullum kien kważi riħa ta' dranaġġ fura rġajna bid-dranaġġ ġol baħar.
Construction kullu kien. Construction wis saġarat naħseb jiena naslu f'żmien li ma qas ikunu jista' jbigħu. Jiena ngħid personalment, għax ir-reċessjoni li hemm barra minn Malta. Aħna nħossuha 6 months dejjem sena wara. Anke naqxejn iktar u ġejja tsunami. Ġejja tsunami kbir. Fi se nħarsu li ħafna proġetti vojta, probabbilment u mhux lesti, mhux imlestja. U jefu, bħalma kien ġara sqalli fl-80s. Eżatt, se jiġri bħal-mem sqalli fil-realtà hemm depression, għad joħorġu dik naqra minna għalissa imma ilhom f'depression xoma 10 snin. Ma batow għax jiena mmur spiss u naf, ġifieri, it-tfal tagħhom ikollu jmorru n-nord biex jisibu x-xogħol. Iva, ngħid ħaġa waħda biss, ma meta jkollok aging population, għandek bżonn it-tfal, issa jiena meta kont mal-Partit Popolari rekomendajt li il-gvern għandu bżonn jagħmel xi tip ta' inkoraġġiment li l-familji Jagħmlu tfal. Jagħmlu tfal. Tagħmel tax rebates, toffrilhom karozzi, toffrilhom fejn joqogħdu, bħalma kien jagħmel pereżempju Gaddafi, sajlu Gaddafi se semmi, sa frattant kien kapaċi. Użgu, jagħmilha Orban ukoll, l-Ungerija, kollok 4 tfal. Dik oħra. Ma tħallas taxxa l-mara. Bravo. Ġifieri il-gvern tagħna ma jistax jagħmel dan l-affarijiet għala jien ta' stupidu li jien irid nitkellem hekk. Għax vera importanti. Jekk familja ma jkollux iktar minn 2.5 children, il-pajjiż ma jistax jikrolla, ma jistax jiffunzjona. Issa però biex nżid ma li qed tgħid inti huwa vera ovvjament din il-figura. Però aħna huwa fatt li maħniex inġibu nies ta' added value, qed inġibu nies ta' cheap labor. U li daw jaħdmulek ftit snin hawnhekk imma li jibgħatu flushom barra. Jibgħatu flushom barra. Kollox barra. U jitilqulek daw rajnija fil-COVID di malli qalu li hawn problema ħanalqu r-restorant u dik qabdu konna naraw mit-toroq vojta volti li għal ftit xhur il-pajjiż jiflaħ imma immaġina inti nerġgħu niġu kif konna ċoqpum dak iż-żmien. Proprjetà kollhom kien jiġi vojt, restoranzi kollhom jalqu nofshom, supermarkets jalqu nofshom. Nies qed imutu wkoll, Osku, mhux qed ikollok tfal il-poplu mhux qed ikollu tfal. U fil-realtà żdiedu l-imwiet. Ġifieri se jkun hemm nosedive, fid-dinja kollha se jkun hemm nosedive, illi daw in-nies li globalisti li jitkellmu fuq eugenics. Taf x'inhu eugenics? Ejja, naf. Għamluha bil-polit. Għamluha bil-polit, eżatti. Huma ddeċiedu li l-dinja għandu wis popolazzjoni. Għallu jikkreaw kaws. Kaws tal-ikel, kaws tal-vaċċini, kaws tal-mart, kaws tal-finanzi monetarji. Kaws tal-biża wkoll. Kaws tad-dollar. Se jkun hawn kaws enormi, ta'. Le, ovvjament, bla min juhu l-tmun fideħ fil-parlament, mhux se jħabbat rasu ma' ħajt. U se tkun diffiċli ħafna. Biex nerkupraw minna naħseb jiena. Se kollok bniedem li huwa bniedem smart, jaf il-ħajja sew. Viżjonarju, Viżjonarju, rrid ikun flessibbli, li rrid jifhem u jinżel għal-livell tal-poplu u biex jara x'għandu bżonn il-poplu. Issa inti tista' taraħħa forsi ħammuru daqsxejn farfetched. Aħna ovvjament qegħdin fl-Ewropa, anke aħna parti mill-Ewropa semmek naqblu. Imma bil-mod kif l-Ewropa qed titmexxa u drittijiet li qed jittieħdu ovvjament ta' kuljum min jifhem u jrid jara da qed jieħdu drittijiet bla doċ kuljum fuq kollox. Issa inti semmejt il-BRICS l-ewwel. Il-BRICS għandha apparti volli daw meta tgħid l-Indja, iċ-Ċina, ir-Russja. Flimkien jammontaw għal nofs id-dinja. Ħanajdlek il-GDP tagħhom kważi jilħaq il-GDP tal-G10. Żgur mala. Taf kif nitkellmu perċentwal żgħir ta' forsi 8% less. Ekku, apparti minn hekk daw għandhom leverage age tagħhom hija ħafna iktar baxxa minn tagħna, volder il-futur fil-verità u hemmhekk. Taħseb li għandu jkollna f'Malta partit, se jkunx il-PN, jkunx il-Labor, jkunx parti ġdid. Li jkollu bil-Malti il-koraġġ biżejjed li jgħid isma' il-futur, whether we like it or not, huwa li jkollna relazzjoni tajba ma' daw il-pajjiżi, mhux bil-kontra. 100%. Inti meta jkollok flusek marbuta mad-dollar li hija diġà perikoluża. Jien għandi hija se jixtri dar l-Italja u se jixtri xahar ieħor.
Għatlu mur minn issa, ixtriħ minn issa. Għax jekk jikrolla lek il-bank, titlef id-deposit. Daqshekk perikoluża. Daqshekk perikoluża. L-Ewropa tilab bin-nar u l-Amerika qed tilab mhux bin-nar, bil-gwerra. Ekku, u l-Amerikani daħlu l-inna maħħom. Le, aħna fil-realtà, Malti ma jistax jifhem, aħna qegħdin fil-gwerra. L-Ewropa qiegħda fil-gwerra u Malta indirettament qiegħda fil-gwerra. Aħna pala pajjiż li kellna Prim Ministru verament intelligenti, jibda jmur jipprova jitkellem ma' Putin, jipprova jitkellem ma' Zelensky u jġibuhom jew jmuru biex għamlu fil-verità taqbilna, bħalma kien għamel fil-Kadami, kien ġabu ma' hawnhekk u Gorbachev. U fil-verità kien gawda daqsxejn kulħadd. Aħna poplu ta' dik in-natura. Għaliex ta' mhux maħniex qed nagħmluha. Ilha aħna ħadna pjaċir illi il-gwerra laqas nippruvaw nisimgħu bih, ma fir-realtà il-gwerra qiegħda ġod-dar tagħna dal-waqt. U żgur. Ġod-dar tagħna. Fil-fatt hemm fuq paċi. Mela għandna xi mistoqsijiet. Mela bażikament kemm Melvin Zammit Brightwell u kif ukoll Geraldine Camilleri qegħdin isaqsu tista' tgħid l-istess domanda. Did Malta sign the international agreement on pandemic prevention where who will dictate over governments. L-istess qed tistaqsi Geraldine Camilleri, għatilna prosi ukoll. Domanda intelligenti għandhom jismawha il-poplu għandu jkun jaf li wara l-kwinti l-Ewropej qed jagħmlu ftehim ieħor mal-WHO, qed jippruvaw jibdlu liġijiet il-proċedura tal-WHO u jippruvaw jagħmlu aktar huma jgħidu iktar professjonali. Imma fir-realtà biex jagħmlu aktar professjonali se jġelu jagħmlu pressjoni fuq il-gvern tagħna ta' dak iż-żmien u dak ta' kienar meta jkun hemm pandemic illi jneħħulhom ineżżawlhom mill-poter. Il-poter kompletament illi anki l-Kostituzzjoni qed jgħidu ma jkunx attwat. U bniedem wieħed biss Jiddetta kollox. Jiddetta jekk biċċa ħanżir fl-Afrika kellu xi marda u mħabba ħanżir wieħed issa jien qed nesaġera imma qiegħda miktuba xi ħaġa simili, ġifieri mhix qed nipprova nesaġera hawnhekk ta' u tal-persuna preżentement huwa bniedem mill-Etopja. U li għandu diversi skandli wara ismu anka ġo pajjiżu da fuq il-pajjiżu u aħna kieku jiena laqqas niddilja magħhom sorry to say it. Mhux hemm ma talab bniedem dak il-track record. Track record huwa bniedem kriminali fir-realtà. Gideb. Gideb fuq affarijiet ta' mediċina u dal-affarijiet. Pajjiżu kien Idrodu attenti li dal-waqt Settembru il-politika tagħna se jippruvaw jibdlu l-Kostituzzjoni ta' Malta u nisperaw u jiena smajt forsi minn ġewwa illi se jkun hemm tip ta' kliem illi għad iżvok illi aħna nitilfu il-poter politiku meta jkun hemm pandemic ieħor. Idu noqgħdu attentissimu. U flok biex tajjeb in-nies infhmuhom ukoll. Aħna meta daħlet il-COVID, bdiet il-COVID, jien fil-bidu fimta li inti ma tafx x'inhi, li tikollok ċertu kawtela. U fil-verità dak iż-żmien il-Prof Gawċi kellha il-pajjiż f'idejha. Issa daw qed jgħidulek li bdala ineħħu lilha minn hemm u tiddeċidilħu u what's good in China is good for Malta u dak li ħajġri folderi. Bibti għana huma mir-raqda se nitilfu kollox dal-waqt. Mistoqsijiet. Mela, question qed jgħid Radu. Is the government a public servant institution? From the present to all offices, how people should understand this structure? Fil-realtà. Radu qed jgħid. Naddu l-oħrajn. Radu qed jgħid civil servant x'inhu? Ikbar minnek, ola minnek, ola minn kulħadd. Radu qed jgħid li huwa civil servant inti tajtu l-vot tiegħek, inti tajtu s-saħħa li jkun fil-Parlament biex inti issefter lilek. Mhux hekk. Huwa seftur tiegħek ara x'kelmu żejt. Hekk suppost fir-realtà. Imma le daw jieħdu l-poter u jiġu ola kważi mill-qorti.
Użgur, Ola minn jiġri, voldri. Ola minn ordi, għara s-saxħa għandhom. Bil-barra fatt li hemm pensjoni u ħafna affarijiet oħra. Għandek oħra hawnhekk qed jgħidlek Proset Ian Muscat u qed jgħidlek will you work towards Malta getting out of the EU? U mbagħad Margaret qaltlu illi m'għandniex exit clause. Jiena fuq dik is-suġġett inutli ngħid xidri li jiena kieku jiena kont minflok Robert kieku nagħmel direct x'inhi kelma. Għax jiena meta kont mal-Partit Popolari dik kienet parti direct democracy. Jiena kieku naddatta kieku biex insalvaw il-Malta l-unika ċans li għandha Malta tagħmel direct democracy illi bnidem ittieħ Referendum. Fataw jmorru d-dar. Bħal tipo Switzerland tiġra ħafna. Kważi fuq kull ixju Vera l-ekonomija ma tiġrix bħalma ġara u Malta, ma f'realtà ġara issa sa naqgħu fuq wiċċna. Fis-Switzerland qatt tista' taqa' fuq wiċċek għax il-poplu kollha kemm kollha tuqu id-deċiżjoni tad-direzzjoni fejn sejrin. Mhux biċċa ċuċ għax miljun jew 10 miljuni u xtara villa. Mhux hekk. It-tifla kull ma kellha 21 x'in qatt ma rajthom 10 miljuni f'ħajti kollu. Imma saħan sitra juħdu l-miljuni u jbijawlek il-pajjiż. That's not right. That has to go. Sorry. Unacceptable. Ġardin Kamilleri għaltlek ħabil Marti, għallam ħabil Marti, Fern qed jiffirma il-kontrat mal-ħuwa l-istess, ma taħsebx li dawn qed tgħid without any consultation with parliaments. Għaltlek da mhuwiex illegali illi jaqbatu jiffirma mingħajr ma jieħu. Kont interessanti għax ma kien hemm l-elezzjoni. Ma nafx hekk tiftakarx. Il-parlament kien xoljut. Ma hu kien bħala shadow minister hemmhekk. U ta' makakli hu tal-WHO ġabhom dikinhar. Ġifieri konna qed nivvotaw Alla jbierek u ferma agreement ma' WHO li aħna se nagħtsu rasna għalihom għal kull ma se jgħidu, jekk ma nisir żbali, ma nisir żbali sa 2028. Issa, spjega li ħaġa. Jiena segwejt il-liġijiet li jippruvaw jiblu jammendaw fil-WHO. Malta, dakinhar li kont qed nipprova nsegwi, ma kienx qed tuħu interess, laqas issaqsi domandi, laqas tapprova għax Fern nifferma il-kuntratt. U aħna qegħdin tiġa fil-kaxxa, lesti? U naħseb kważi jiena challenge għal Fern u l-Prim Ministru llum jekk jogħġbok għamel dak id-dokument online, public, biex aħna nkunu nafu x'għamiltu għan-nom tagħna. Għax jiena li dik id-dokument huwa kompletament illegali. X'jekk il-gvern ma jafx x'ifferma ferm, jekk l-oppożizzjoni ma tafx x'ifferma ferm, u laqas il-poplu ma jafu x'ifferma ferm, għalija null. U inti wkoll biex inżid maħħadi il-ħu, l-ewwel semmejna minn qed imexxi ovvjament xi kredibilta għandu barra pajjiżu. Jinkwetak il-fatt li Malta issa tajjeb jew ħażin. Kien hemm il-kwistjonijiet tal-isptarijiet u li tajjeb jew ħażin Dr. Chris Fern huwa il-Ministru tas-Saħħa, qegħdin ġo skandlu bħal dak u da jieħu pożizzjoni għolja fil-ħu. Double standards. U xorta se jaħdem Malta smajt. Apparti double standards ovvjament. Bħal in-nies li għandhom is-central banks jagħmlu l-vaċċini għandhom in-news agencies kollha fil-ħu. Kollhom u jiddeċiedu li wadbu il-valenu. 4 standards għandhom daw u kollha kontroll tal-BlackRock u Vanguard. Mela, Inti tajt ħaġa waħda tajjeb biss. Jekk Fern jixtieq imur Svizzera jmur. U ħjar nasab imur dal-waqt u jibqa' hemm. Għax il-poplu jiddejja. U Malta żgħira. Mela, wasanna l-aħħar domanda għax għaddit diġà iktar minn sija. Kif taraħ però l-preżent u l-futur ta' pajjiżna u x'tixtieq li kieku jsir? Kif għad semmejtlek direct democracy, dik li sbaħ ħaġa tax inti qed tiġġelda kull 100,000 li ma jixtiequx jivvotaw. Juħdu interess. U jivvotaw fuq kull ixju li tinteressahom. Għax inti mingħajr ma trid jgħidu qed insir parti minn familja Maltija. Kulħadd jivvota
U id-demokrazija tirbaħ. Mhux inti ta' parsi għandek id-demokrazija, fir-realtà m'hemmx demokrazija. Demokrazija hija kelma kważi llum hija gidba. Ekku, bla dubju naqblu. Hija gidba. Mela, nirringrazzjak ħafna tal-li kont preżenti magħna u suġġetti interessanti li qajjimt. Ħafna. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna din il-ġimgħa u nħeġġiġhom biex il-ġimgħa d-dieħla wkoll ikunu magħna. Grazzi ħafna u lejl Grazzi lejl tajjeb. Thank you.